Ma koniċna fuwa, unbafdaqqa um wahda kienet il t il-movement favur il-divorzju. Il-lum ija kandidata ma partit politiku. Mana fil-studio, dr. Deborah Shkemri. Dabraċkembri, n-ingrazzak tal-ġed-reporter. N-ingrazzak In tal-istadina serja. Illum ma dekx t-kellem, ovjament, fil kapaċità pala persona et-mesċi NGO, NGO il-Movement Favor il-Divorzju, illum kandidata ma partijt politiku. Ġivri għandek ċertu t-istatejt parametri differenti xin differenza u l-nija? Jien nisanajid l-ek xikunu l differenza ma għanti xie tħos xinu differenza Għara, li neti differenti met inti ikollok ishu wahda, ishu li tkun fuq bazi nazjonali vera u ishu li tkun taħra, min li pakkett siħta ta' idejati li wieħed irrit jipromuvi għal elezzjoni ġenerali. Ovvjament, daw ikunu kullħat għandu l-ideja tijaw, ma bat naqdu għom fdaqqa biex namlu manifest elettorali later on. Il-kelma kompromess fil-politika ija kelma importanti. Ġviri, jinti ċertament kellek naseb tala għajnek li ċerti għaffariet li forsi ma tanċ id-do ulek. dejt esperjenzati jiftijt, muxek? Għanajd lek, l li għuma essenzjali. Li wieħed jajtijena daw l-għaffariet għajwond prinċipju. U dawk ovvjament kienu l-affarijiet li jiena rittin kunċerta illi il-partijt laburista l mux ħajkoll li ta' idejat miħaw. Għaliex, jekk jekoll li ta' idejat fuq dawk li għalija u ma liktar prinċipji bażiċi Konna nkorru mil-bidu. Għalam meta tkellim ma Dr. Joseph Muscat, ovvjament, għamilna sensila ta' mistoqsija tu eġiba li jiena rittin kunċerta fuq daw l u konna għedin on the same wavelength. Iġifiri ma naħsibx li jesej kunem problema min dakilat. Ovvjament, eħe, inti ma ta' tkun qed fi grupp, dejjem se jkollok l-idea ta' dak il-grupp, aħna tenkfu li neħxu f'demokrazija, jiġifieri anke fuq bażijiet iżgħar ta' partiti, gruppi, eċetra, dik il l-ħaġa li nimxu biha u xi tajba. Allura jkollok tagħmel kompromess imma mhux fuq affarijiet li huma sensi. Daż kemm kien hemm li ħadu pjaċir li inti mal-Partit Laburista kien hemm nies li ma tantx ħadu pjaċir. Nisli, anka kienu jifahruk, qabel li f'daqqa wahda s-sirt, problema namusa li jom, insomma. Şey il fatt koll li jinti, li jinti, issa ħan użu kelma daqxie antipatka, okay, id-diennejtijak, jek tħares l-ura, ġej minn familja nazjonalista. Sa fej, nafjen, okay. dakollu, ma ma ħsibċ ma qabel li se li se jkun hemm dak tip sensazzjoni da kont sorpriża bl-emozzjonijiet li jew bir-reazzjonijiet? Assolutament ma kontx sorpriża. Inkun naiv li kieku ngħid jiena ma ħsibx li se jkun hemm din ir-reazzjoni. Ma l ħares oh, oh, <laughs> ma kontx naħseb li se jkun hemm din ir-reazzjoni. Hija ovvjax bħalma qtajt inti l-background tiegħi kien uh, nazzjonalist għallura għallura għajkolog dik reaction pero għalla ħares il-bnidem imesċi ħajtu skont il-reactions tan nis. Kiku tkun jiena nħoss li tragedja. traġedja, li kiku jiena nemmem u nsir nemmem xaħġe u ninduna li I don't belong somewhere but somewhere else u nibqa' fejn kun sempliciment biex il nis eh, ma, ma ti kritikani xie u tkun kontent. Waqt il-kampanja tal-divorzju. Iva. dal ħsieb Għaddam il-kurratur ta' moħok, jow assolutament xi ċaħġa għara il-divorzju, għara il-referenza il-divorzju. Ġiviri, waqt li jinti t kampanja, indunajt, kullħat induna li jinti tafti t-kellem, tafti d-dertajbu fuq il-television, tafti t-responda l-argumenti, minna ħaxar sabba minnom marru tajbin ħafna, li tamarru ħazin, Ġiviri t mela Ma' kif, kif, kif nibted l-idea? Għasibu mux għax biex t-fawlek, t offerta, jew t-fawlek ideja. Le, mux għax, mux għax xaħat neċessarjament jgħajd l-kisma oħroċ uh, maħna jew mistek titħol fil-politika. Lewa neċ bajt nismaħħa għanki waqt il-kampanja il ta' divorzju min nis. Mux minn min ġifiri kap ta' partijt jew iħor, ma minn nis. Uh, mistek toħroċ għal-politika, għax naħsbu li għandek uh, xtoffri għan u uh, tista ta' menċa ħagħa ġalġit. Ġifiri nis kienu diġa jisom u stess, għanki waqt li għaddi għal-kampanja ta' divorzju, jisom jimbutta u biex, biex tamila, u li taħseb fija. Jina uh, il-politika għatma kienet fuq moħi uh, iġifiri xaħġa li jena nixtiq inkun parlamentari ta' finti xikultanti s sebċertu ċertu li dikija l-karriera li dejjem mxtaħu. Jena nara iktar pala dover wara u waqt li kienet tal ura d-deja kampanja bdejt ninduna li ovvjament xikultanti kultanti kollok tofri li lan inti ma ta' ti sekkas waqt li kunu għaddejn l-affarijiet. Il-mistoqsija supplementari, pal ma fil-parlamenti ma' man bat, all right, għaddejt minn dij Mbagħad kif għażilt il-Parti Laburista? Għażilt il-Parti Laburista għax dej itek il-mod kif kienet tiġi fil-Parti Nazjonalista. Dej itek il-fat. Zgur ġara xi ħaġa. Hemm raġun li tmur oltre minn xi ħaġa sempliċi, l-ewwel nett inti tkun f affarijiet li ovvjament ukun hemm affarijiet li jogħġbuk u affarijiet li dejquk. Però dan l-aħħar snin dejt inħossni naqra skonda dejtin hosni naqras skomda da bil-mod ta' kif jiġru ċertu jaffari tanki internament, bdejt hosni li jisek ċertu zazah jew ċertu nis ikunu hemm d-dera bis, emma mux verament jitħallew jatu kontribut, u met inti tkun tiċtiq ta' ti kontribut, alra t tkun f-pozizjoni li t il-kontribut, mux illi poġuk f-pozizjoni fejn nirbaħ il-voti bi kumbat inħalli kem imma ma tistax inti tixiftja minn partita liħor minna għir ma tikkal kul ovjament dak il-partit liħor għan xandu xoffri. Issa jena minn mindu imbidel il-leadership tal-partit laburista u għallura Dr. Joseph Muscat, jena taġobni ħafna l-mod kif imesċiju. Jena nara, jisu, qabel il partit nazjonalista kien dak il li jprova jaqqat il-poplu, dak il partit li jiprova jikun pozittif, u l-partit laburista meta jiena kon zajra kien xi ħaġa differenti totalment mill-li l Illum il-ġurnata qed l-folja totalment in Tista tara minn min speeches anki Meta tisma l-partit nazjonista l-Prem-Ministru jattakka jow jifakkar u jiena naħseb li l-istoria ma tistax neħja, ta' tfakkar u tinsa. Ifakkar dak l-offert li k'n juġu qabbel 87. Inti ma tħossok xe skomda u tejt, imma jena qed partit li qabbel 87 kienek. Lan għax xej ma nħoss niskomda u nejd li kalfej. Li kik għem problemi gbar il-lum, il-Prim Ministru ma jkollux għalfej jfakkar l-affarijiet tal-antik. Għalix u kollu xaħġa xijajt il-lum. Imma l-Prim Ministru għet u kollu jħares l-ura. Għax kienem problemi fil-Partijt Laburista li kullħat kien jaf bijom, imma li kienu qabel Illum il-ġurnata l-istorja mbidlet. Hemm problemi kbar fil-Partit Nazzjonalista u problemi li u jinqalgħu illum fil-Partit Nazzjonalista li allura iġelu l partit Nazzjonalista iħares lura biex isib problema fil-Partit Laburista u dik is li moħħi mhux tinkwitani. Kien hemm tgħin kienu fiċin ħafna fil-kampanja għad-divorzju. Jeffrey Pollucino Orlando Averis Bartolo. Iva. Deputat Nazzjonalista, Deputat Laburista. Mux interesat nismax għal Everest risbartolo għax Everest Bartolo, l-interesat <laughs> Jeffrey Pollucino Orlando. Meta d-deċidejt biex toħroġ? Jeffrey Pollucino Orlando, xqallek? Ara, Jeffrey u għu li, li jahseb ħaj għabatu jajdulek. Dik drajni għasa. <laughs> <laughs> e, Jeffrey u kien dejjem jinkoraġini li jek għandi kontribut, mod ikun fejn il-ħosni li dal-intiħ, ovvjament għandi intiħ għalak kien kontenta għalija li jena ħaddan il pass ovvjament il-politika u imdorri fija iġi firri fil li jekan li kontribut t saċertu punt u allura meta jena ħabbart il-kandidatura tiegħu u ovvjament t-etlu pala u il ġurnata ħbib għalli e, augur għalli għalli um, konni li kiku kont mal l-partit tijaj jimma jekkinti t-istattat kontribut kunt fejn kum Ovvjament, nauguraj. Risposta diplomatika, kiko, kiko ritt forsi iktar katti, forsi kont, kont nafse, iktar, ma jiska l ħin Id-divorzju daħal f'pajizna u il-biza li il-rati mandomx l-infrastruttura il rizorsi biex il-għaw għal-bidlit li jem. Di mish, mish problema reali. Tinkwitani, Te, tinkwitani, l-ewel net, Ma kienx jem tibdil fra amministrazzjoni iktar membri tal-ġudikatura, per eżempju, assenjati biex biex fil-orti tal-familja, Ovjament, sej kunem min fluss ta' kawzi tal-divorzju, memx changes partikolari fil-mediaturi, per eżempju, meta ħna ħedġejna tant il-medjazzjoni. min għaddit fil-parlament, sal-lum. Ma sarux bidli. Status quo. il-ħanut ba' baqa U bħamessim wejje. Metta t-konsidra il-kemen ftit anki membri tal-ġudikatura li jihduħsi fil-orti tal-familja u kemm id-dum t-istenna biex tieħu risposta jew sentenza minem u minn t-taf li l-kawzi kolla tal-divorzju mal-kawzi li diġa' għedin jamlu allura għem problema. Trid t-ġindirizzata ovjament. 40 sekonda, inti issa d biex t lil il-nifsek għal politika u ma' taċ impression li ħaġa ċek ta' tamel, għed t sow wahda fil-distret ċifiri? Ovvjament, jiena bdejt dġa' indur id-djar, nil-ta' għaman n-nis, għax jena liktar li t-interessani x n-nis u xi problemi għandhom in nis għax ma t-istax servi li l jek ma tkunx tafxin u ma l-problemi taħħom. ċeduli. Kontenta ħafna li ħirġa fil-distret taħħom, għaliex ovvjament, għanki u ma kulur politika ta' politika u ma, u ma jaħzbu speċi eħe. Nistaw namlu xaħġa taġiet fil-imkien, inti t-istatejna, għalix għamilt battalja li kienet battalja kbira li ma tanċ nisħazbu li t-istat imma ximma irbaħta l-ura t-istatejna. Għondi nija xaġa pozitiva. Naraw, sejġri, naugur Dabro, thank you to